attività li mhux is-soltu narawha fil-pjazzett tagħna. It-tnejn filgħodu Adrian Aksisa, master tat-Tai Chi f'pajjiżna, mexxa sessjoni ta' din l-arti Ċiniża f'Misraħ San Giuseppe l-Imsida. Tul din is-sessjoni ipparteċipaw ukoll żewġ anzjani. Din id-disciplina hija arti marzjali orjentali li minkejja li oriġinat bħala arti ta' self-defense, fil-ġurnata tal-lum hija prattikata minħabba l-benefiċċji tagħha għas-saħħa fiżika kif ukoll bħala mezz ta' meditazzjoni. Dawk kollha interessati issa se jkollhom l-opportunità li jipprattikaw din id-disciplina permezz ta' servizz online b'xejn li qed ikun offrut mill-konsilli lokali tal-lokalitajiet varji.